Parkeġġ pubbliku bla ħlas bi spazju ta' 450 vettura fiż-żona tal-kunċerti f'Taqali ġie inawgurat bħala parti minn investiment ta' 13 miljun euro mill-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi fl-istess Park Nazzjonali. Il-parkeġġ li huwa aċċessibbli minn ħdejn il-Mużew tal-Avjazzjoni joffri spazju fuq żewġ livelli, inkluż postijiet apposta għal persuni b'diżabilità waqt li huma mgħammar b'sistemi moderni ta' dawl u ventilazzjoni, lifts u sistema ta' smart parking. Il-proġett li twettaq mit-taqsima tal-Park Nazzjonali Malti u d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi jifforma parti mill-master plan ta' reġenerazzjoni tal-akbar spazju miftuħa għal familji Maltin u Għawċin. Il-Ministru responsabbli Chris Bonnet spjega li dan l-investiment jagħmel parti mill-Pjan Nazzjonali għat-Trasport bl-isem ta' Malta in Motion. Tenna l-viżjoni tal-Gvern illi proġetti simili jiġu introdotti f'lokalitajiet oħrajn b'konnessjonijiet permezz ta' servizzi ta' park and ride lejn diversi destinazzjonijiet ewlenin. F'Taqali dawn is-servizzi diġà joffru rotot diretti lejn l-Università, l-Isptar Mater Dei, il-Mosta u r-Rabat. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia fakkar kif iż-żona fejn illum hemm il-parkeġġ u anki ż-żona tal-kunċerti sa ftit snin ilu kienu biss fabbrika illegali tal-konkos, iżda grazzi għad-deċiżjoni tal-Gvern Laburista din issa ġiet trasformata fi spazju modern u aċċessibbli għal pubbliku. Il-Kap tal-Park Nazzjonali Jason Mikallef qal li dan il-parkeġġ fuq żewġ livelli u ħol oħra minn pjan u viżjoni holistika fl-akbar ġenerazzjoni li qatt seħħet f'Taqali.